Sena ta' tajba nilqakom għal prime time illum 2-2 ta' novembru, issa li bdejna dan il-11 xar ta' sena ta' novembru nistaw ngħidu li uffiċjalment użgur is-sajf 2020 spiċċa. U għajn ngħidu kif inhi, kull sajf ikun hemm abbinat miegħu diska li meta tisma' ħadd fakrek f'dak is-sajf jinnaf kenna Despacito, kenna Waka Waka, kenna Mambo number 5 ukoll ilu ġvera żgur li dan is-sajf id-diska assoċjata miegħu hija Ġerusalemma, ġvera. Ġerusalemma. Però issa li għadda s-sajf nieqfu ndoqqu għal Ġerusalemma, ok? Nieqfu waqaf daqshekk. Iġifieri anke fil-karozza ddoqwiex. Mhix hej cool li tkun wieqaf fil-lights, tintefa' bit-tieqa miftuħa bid-diska Ġerusalemma fulon u tintefa' hemmhekk qed tismagħha, mhijiex cool. U qed ngħidilkom għax ġrat lillum. Ma kontx qed indoqqa jien Ġerusalemma ma beda jdoqqa taħdejja. U beda wkoll kanta magħha, ma bdiex kanta tajjeb imma beda jipprova jkanta. Isma minni, daqshekk Ġerusalemma. Insomma, inbidlu d-diskors nitkellmu naqra dwar il-mistidna tiegħi l-lejla. Il-mistidna tiegħi l-lejla hija persuna sportiva li ma kienet taf xejn dwar futbol qabel maltaqat mal-boyfriend tagħha. Is-selezzjoni Maltija l-Miss Universe li għaddiet kienet waħda mitfajlet li l-iktar ġibdet attenzjoni. Nilqa' miegħi lil Kellyanne Mintoff. Hello Kellyanne. Kif int? All right. Serata tajba. Nlaqek ma Nelly, Nelly Kellyanne waslet. Xej, baqet rieda, ifimni dal-ħin. Dal-ħin ikun il-ħin li tkun in-nasa twila tagħha. Kellyanne, taqbel miegħi fuq Ġerusalemma? U le, toġobni. Toġbu. Imissa, what has been the Christmas, we wish you. Issa dal-waqt, bistax l-ġimgħat oħra nibdew bil-mod. Kellyanne, għandu bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Issa ma kun jom? Kellyanne Mintoff. Kellyanne Mintoff. Data ta' twelit? 21st June 1999. Iġifieri, ġunju li għadda kellek il-lucky birthday? Yes. Imwielda fejn? Żurrieq. Żurrieq. Residenti? Żurrieq. Żurrieq. Professjoni? Personal trainer. Personal trainer. Kellyanne, naqtek li inti kont waħda minn dawk it-tfal li kull sport għamiltu. Jeta. Min kollox, kull ma jeżisti, miskina l-mami, għax dejjem toħodni l-hemm u law, kullim kien, għax kont toħobni prova kollox. Min jaf kemm il-kit xtratlek? U kemm il-turnament kelli fil-weekend, u weekend qatmu ma off, u matul il-ġimgħa qatmu għandna off, ġifieri. L-iktar sports estrem li għamilt jew mhux tas-soltu? Naħseb kickboxing għalija, għax jiena gerli ħafna. Allura fatt li dħolt jekk biex nagħmel boxing. U tlajt bil-belt, ġifieri kellek il-belt. Eh, tlajt, imma mbagħad tlajt daqqiet, darba mort flakajiet. U għaddaq segda. U tubi honest, tommi ma rridx ngħidilha. U mort qed li x'għandek qed tilha mhux nara mhux nara, u bad minn daqshekk qed leħi. Kellyanne, bil-professjoni tiegħek minħabba li inti fitness instructor tiltaqa' ma' ħafna nies li ovvjament ikunu motivati li jagħmlu eżerċizzju, però Malta hija klassifikata ma' top 10 l-iktar pajjiżi għaż-żenin. Eh, sfortunatament ekku, però d-dinja raġuni għal fejn jiena fil-verità għażilt il-linja. Għaliex nemmen li l-isport għandna naraw u anka l-eżerċizzju fiżiku mhux l-isport biss, blendi differenti. Aħna naraw pereżempju biss jew biex nirqaqu jew biex namlu ċertu imiġ, menti fil-verità u għazvok. Mentalment, is-sodisfazzjon li tik u s-serħan tal-moħ li kollok bl-sport u bl-eżerċizzju fizika, ma jien nasab li ma nġibu bxej. Għax tizvoga, you feel better about yourself, jġifieri dak kull messaġġ jiena rrid inwassal wasal il-klijenti tiegħi fil-verità. Ħafna drabi jekk il-fitness instructor ikun naqra kattiv, ma taħseb xej. Ikun niterek kellu, ma bjerpis. Umbagħad hekk hemmhekk iġġalhom ibatu. Eżatt. Kellyanne, xi ħaġa kompletament differenti dan is-sajf rajnik fit-selezzjoni Maltija għal Miss Universe. Kien l-ewwel beauty pageant tiegħek. L-ewwel darba ta'. Ek, kif tiddeskrivija bħal esperjenza? Għal esperjenza biħa ħafna, ovvjament, bis-sitwazzjoni għaddej minna bħalissa, kienet naqa sitwazzjoni li ngħidu aħna kifini, ma stajniex nieħdu il-full experience, għax fis-sens nisma kien xejn fis-sala, ċaqlaqna d-data kemm il-darba, però kienet esperjenza naħseb jien mill-isbaħ, kien xi ħaġa ġdida li jiġifieri kienet challenge ukoll. Hekk tikek bħal esperjenza? Ifhem, rehearsals, preparamenti, tara li għandek l-isbaħ li b'sarik, fimt il-fizik, ovvjament, you need to be your best. Jiġifieri
hectic, pero it's worth it, very much. Imma meta semmi eżempju rehearsals, flima sens, ġifieri eżempju l-mixja li jkollok, dik tkun koreografata. Ara, bażikament, ovvjament, inti li tħolok is-signature walk tiegħek, ġifieri inti x'kien ħatoħroġ mhux ħatimxi jżek sejra l-belt, ti tippratikaha, tidra takuna li tkun vera peġin ċusu. Ikollok sa' jkaja għaw ġifieri arm minn legwer kawte. Ġifieri pratikament kieku kellek tgħid, meta kellek l-iktar qtuħ tal-ħami jew meta labbatejt l-iktar ir-rehearsals ta' Miss Universe jew meta jkollok xi ġurnata workouts wara xulxin. Ara, uġieħ differenti. Wieħed uġieħ li tħoss sa jkaj jinqas mhux bit-takkuna tibqa' mixja hekk. U lieħor hekk you feel good, u ġifieri differenti, imma I'm telling you it's very worth it. Kalien, inti tiġi n-nepotija tagħna li jisu għal-isina l-ewwel. Iva. Iġifieri il-mami jew id-daddy jiġi minnha? Il-mami, il-mami l-kbira. Il-kbira. Iva. Imma l-mami tiegħek ma tkantax u ma tisfinx. Le, xej. Xej. Behind the scenes. Mi wara l-kwinti. Eżatt. U inti tisfem però mhux tkanta? Kont inkanta, imma ma tniex. Għax. Di waħda mill-affarijiet li għamilt ħafna, fimt, provajt kan, ovvjament bil-fors, fis-sens twiliet jinġur kantu ġust fin. Kont inħobb ġifieri applikajt għal Eurovision kont u during my free time inħobb noqgħod inkanta naqgħa waħda li mula. Però l-ansja tal-inħoss fuq il-park meta nkanta, fis-film ma nħoss xejn, ġifieri issa drajt jisni ħa nisfhem waħda quddiem mera, imma fil-kant inkun litterament ħammut. Ġifieri Annalise, kemm hija ikbar minnek? Annalise hija 16 years. 16 years ikbar minnek. Isma' meta jkollkom hekk xi meeting tal-familja xi ikla ma taltaqgħu minnu l-iktar storbjus? Aras, Inanna. Inanna l-iktar storbjuża. U Ġerusalem, gas dawne. Ġur maħdix gosbija dil-bdejt nejt issa. Jek tarani tiġbid li udnej, għax probabli. On repeat, eh? Pero intu u Annalise taqblu ħafna u tipa minn dak it-tip li dejjem tixellu l-mużik. Jena, lawd aħna. Imma tu pjaċiri, jek l-outings tal-familja tagħna, diski sfin, kant minn kollox. Kelli, semmejna li inti sportiva, però futbol, qabel ma tqajt mal-boyfriend ma kellek x'idea. Disaster, eh? Kif imma tipu ma kontx taf x'inhu offside? Ara, il-futbol huwa l-unika sport, se jistudjajt fuq l-isport, imma l-unika sport li ma nistax naqbadlu kaptu. U qed ngħidlek fil-bidu li kont imur il-ground hekk naraħ, in-nies kollha offside u jiena offside hekk biex inkun bħalhom taf kif. Hekk qatt ma laqatni missa illum il-ġurnata, fis-sens joġobni ħafna. Pero xorta ma nimmaġinanix nilab xi logħba futbol, eh? Imma llum il-ġurnata meta tmur tara lil Miles, Miles jilab ma' liema tim. Palissa ma' sliema. Ma' sliema. Hekk tiġi akkanita fil-logħba. Mela. Titħol fiha. Palissa ma nistgħux imma. Ħabba s-sitwazzjoni, imma eħe, akkanita, eh? Meta kont tmur tara l-logħba kont titħol fiha. Nitħol fiha. U bad inqumek u ma tgħidx li ħanfoġġa l-kita. Ħanżom il-composed. Ilkom sentej fir-relazzjoni u x'vera. Hekk beda jsir xi naqak li fuq żwieġ jew għadu. It's a man's action. Ġifieri qed tistenna li ilu li jipproponi. Mela, mela jien. Le, ma forsi tiddeċiedu titkellmu għaw titħattuha fil-kien. Le, nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, ovvjament li naraw futuru, hekk imma that's up to him to. F'idejh. Sissa Miles l-unika ħaġa li qallek li mhux se jipproponi. Eh, għamili li ċara li meta morna Pariġi ħdejlej fil-tor qal li isma. Biex ma mhux daw torad ħafna fuq Instagram u hekk. Ma mhux taħseb aħna mel fuq. Ma taqgħodx timla rasek. Qabel ma morna, ġifieri qasna dik innaqċita ment hekk ma kellix. Imma mhux aħjar afżak, aħjar afżak milli kont tmur hemmhekk. No wien kiem, kieku kien jinżel fuq kuftieħ apposta. Biex jien naqbad niċċita ruħi mbagħad ma jkunx vera. Ma tgħidlek mhux vera. Għax tipiki aħna ċajt hekk. ċajt gof huwa l-iktar effettiv u l-iktar tajjeb. Kelli ngrazz ħafna tal-ġejt tiltaq miegħi illejla. Issa ovvjament jekk jipproponilek wara prime time għax ikun ra prime time ikun bis-saħħa tagħna. Mela, nistiedni kej żgur fil-każ. Tajjeb, niġi jiena tiġ ma nitilfux. Grazz ħafna tal-ġejt tiltaq miegħi għandi ftit rigali Zara lik biex nuri apprezzament tal-ġejt tiltaq miegħi. Fil-fatt grazzi għal Valda Pestil għalik għandna numru ta' prodott Valda.
tafax ħafna biex iġorrom miegħek u tlaħafna lik li tuża ħafna l-vuċi kif ukoll grazzi għal Golden Drop Olive Oil għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' olive oil li meta tabbinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Flexis Fortify għalik għandna food supplement li huwa ideali għal persuni bħalek li jżommu ruħhom attivi kif ukoll jgħixu lifestyle attiva. Grazzi ħafna. Tajba, le dik tiegħi ma tistax. Intom it-telespettaturi fuq il-Mekkas Prime Time ħaj kompli dal-waqt. Poem.